L-ebda żblokk fil-kwistjoni bejn il-GRTU, il-Union ta' riċevituri u l-kumpanija Maltco. Daw wassal biex il-ġimgħa fjum potenzjalment biżel għal banek tal-lottu minħabba li l-5 numri telgħu illum dawn baqgħu magħluqin. Daw wasal biex il-ġukaturi kienu ferm inqas mis-soltu minħabba li mhux kulħadd laħaqqa tal-5 numri. Matul il-ġurnata l-GRTU għamlet tentattivi kbar biex tiltaqa' madwar mejda ħalli l-problema tissolva. Iżda kien kollu għal xejn. Iktar kmieni dan is-sajf, Maltco firmat ftehim mal-Gvern biex tkompli tmexxi għal 10 snin li ġejjin il-lob tal-Lotteriji Nazzjonali wara illi kienet ilha tmexxi dawn il-lob għal dawn l-aħħar 8 snin. B'kollox f'pajjiżna hawn 218 il-riċevitur tal-lottu. Minn dawn kienu biss 30 dawk li llum għażlu li jiftħu. Għal GRTU dan ġara għax dawn it-tliet ir-riċevitur għandhom ċerti obbligi lill kumpanija Maltco b'sidin Griegi wara illi kienet li tagħthom il-liċenzja. Hija ironika meta wieħed jiftakar li ftit tax-xhur ilu kien il-Gvern Malti ħareġ jonqu għall-poplu Grieg billi selfu ħafna miljuni u issa għandna Grieg li jaħdem ma' Multinational Griega ġewwa Malta li bis-saħħa ta' buttuna minn ġewwa uffiċċju tiegħu ġewwa l-Iklin għandu l-kapaċità li jitfilejxin ta' ħafna u ħafna riċevituri tal-lottu Maltin u Awċin. Fi sqarrija l-GRTU lejla konfermat li sospendiet l-azzjonijiet tagħha kemm ma eskluditx li minn għadha s-sibt tieħu iktar azzjonijiet. Il-GRTU wissiet il-membri tagħha biex joqogħdu attenti għal kull direttiva li tista' tingħata minn ħin għal ieħor. Min-naħa tagħha l-kumpanija Maltco ċaħdet matul il-ġurnata li 3 impjegati minn tagħha eddew b'azzjoni legali lil xi riċevituri jekk dawn isegwu d-direttiva tal-GRTU u jonoraw l-azzjoni industrijali. Matul il-jum l-ebda riċevitur ma kien meddet minn ħaddiema tal-kumpanija minkejja li l-azzjoni industrijali ġiet osservata, komplit tajt il-kumpanija Maltco. U fi żviluppi oħra l-mexxej laburista Joseph Muscat ftit tal-ġimgħat ilu kien żvela li dħul mill-ftehim ta' 10 snin mal-Maltco se jidħol kollu kemm hu fil-kotba finanzjarja tal-Gvern din is-sena bil-konsegwenza li min se jkun fil-Gvern għal 10 snin sħaħ mhux se jdaħħal euro wieħed mill-ftehim mal-Maltco.